Il-membru parlamentari Franco De Bono jgħid li tkaxkir tas-saqajn li qed jimxi bih il-gvern jikkonferma li l-interess ta' ċerti nies mhux l-interess nazzjonali iżda dak li jibqgħu imkaħla mas-siġġu tal-poter. De Bono jibqa' jisħaq li huwa jitlob biss li kulħadd tiġor ir-responsabbiltà politika. Saħaq illi kieku l-gvern mexa b'korrettezza, il-pajjiż ma kienx ikun jinsab fis-sitwazzjoni li jinsab fiha. Franco De Bono jgħid li biex Prim Ministru jibqa' jgawdi l-appoġġ tal-maġġoranza irid jieħu d-deċiżjonijiet li jkollhom l-appoġġ tal-backbenchers tiegħu. Is-sitwazzjoni ddeġenerata li x'dawk responsabbli mhumiex iġorru r-responsabiltajiet tagħhom. Id-demokrazija għal De Bono ma teżistix mingħajr kontabilità u l-kontabilità tfisser li nies iridu jkunu responsabbli għal emilhom u meta jfallu għandhom jirriżenjaw. Franco De Bono kompla jgħid li l-Prim Ministru Lawrence Gonzi seta' wettaq suwiċidju politiku meta kellu prijoritajiet żiena billi prova jinoġob ma' ċerti individwi minflok ma ta' każ li jmexxi politika bbażata fuq il-kontabilità. Il-Prim Ministru ma jistax ikun li jibqa' jinżamm ostaġġ minn wħud mill-membri tal-kabinett tiegħu stess għaliex ħadd huwa ikbar mill-Partit Nazzjonalista. Il-valuri tal-Partit Nazzjonalista huma l-lejaltà, il-meritokrazija u l-valuri bażiċi tad-demokrazija, sostna Franco De Bono.